Fost l-affarijiet li ħarġu mill-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Laburista li saret din il-ġimgħa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kien hemm dik li ngħata dawl aħdar lil Cyrus Engerer biex jikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista. Fl-istess waqt il-kandidatura ta' Karl Stanju Navarra twarbet għal kollox. Ismijiet oħrajn ta' kandidati prospettivi fisem il-Partit Laburista se jkunu Charles Nguder, Joseph Caruana u possibilment ukoll Lorna Vassallo. Dawn l-ismijiet se jingħaqdu ma' dawk diġà membri Laburisti fil-Parlament Ewropew. Fl-isfond li fil-jiem li għaddew sar magħruf li Cyrus Engerer kien bagħat ir-riżenja tiegħu minn rappreżentant tal-Prim Ministru fl-Unjoni Ewropea. Issa l-Gazzetta Il-Mument qed tiżvela kif din il-mossa kienet maħsuba direttament biex jiffoka fuq kampanja elettorali għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew bħal dan iż-żmien sena. Il-pariri li ngħata Cyrus Engerer u li minnu fih irid jibda jdur id-djar, jattendi l-attivitajiet tal-partit u jitħallat man-nies jekk bis-serjetà qed jaspira li jmur tajjeb fl-elezzjoni tas-sena d-dieħla fejn hemm kollegi tiegħu li huma kontra Joseph Muscat u li diġà qed imexxuha li mhux bniedem affidabbli għaliex oriġinarjament ġej mill-kamp oppost. Il-Gazzetta Il-Mument kompletajt li jekk Joseph Muscat ta' madwaru huma favur Cyrus Engerer mhux l-istess jista' jingħad fil-konfront ta' Karl Stanju Navarra li letteralment mhux biss kellu l-aspirazzjonijiet tiegħu li jkun fost il-kandidati Laburisti għall-elezzjoni tas-sena d-dieħla imwarba, iżda fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari ħareġ ċar li Stanju Navarra mhux bniedem affidabbli. Fil-ġimgħat u xhur li għaddew, Karl Stanju Navarra infittex minn bosta għal każijiet serji ta' frodi tant li għandu lista ta' kawżi pendenti fil-qorti għamel minn kollox biex jipprova jimpressjona l-tmexxija tal-Partit Laburista ħalli jkun fost il-kandidati għall-elezzjoni tas-sena d-dieħla. Iżda, il-Mument tkompli, il-laqizmu sfrenat tiegħu u l-ħdura fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista kienu aktar imsimer għat-tebut tiegħu fil-konfront tal-aspirazzjonijiet li jkun mal-kandidati Laburisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Mill-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Laburista ħareġ ċar li Muscat u ta' madwaru iħarsu blenti diminuttiva ħafna fil-konfront ta' Karl Stanju Navarra li l-mira tiegħu kienet li jipprova jisfrutta din l-opportunità biex forsi jibda jħallas id-dejn uffiċjali ta' nies jiġru warajh. Sa dan it-tant f'intervista ma' Torċa, l-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi li ilha tirrappreżenta lil Malta fi Brussell sa mill-2013 ħabbret li mhux se tkun qed tippreżenta l-kandidatura tagħha għall-elezzjonijiet tas-sena d-dieħla. Minkejja li din id-deċiżjoni ma kienx waħda faċli, Mizzi sostniet li l-ħajja ta' MP li għandha familja Malta hi ħajja ta' solitudni u għalhekk wara snin ta' ħidma issa se tkun qed tiffoka biex tgawdi aktar lill-familja.